Bħalissa għaddejjin minn perjodu ta' trasformazzjoni u jeħtieġ li kull settur ikun imħares u li linji gwida ikunu mibnija fuq riformi meħtieġa. Ekstar il-kap tal-Partit Nazzjonalisti Jidrendelija waqt laqa mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi laqa li fija ntqal li dan is-settur jeħtieġ li dejjem iħaddan miżuri ta' sigurtà. Fost l-oħrajn jeħtieġ tisħiħ fir-regoli tas-settur u li dawn is-sistemi ġodda ikunu amalgamati mal-ħarsien taċ-ċittadini fil-madwar u l-ambjent tagħna. Jidrendelija fakkar kif matul dawn l-aħħar snin il-politika ekonomika tal-gvern kienet ibbażata biss fuq iż-żieda fil-popolazzjoni, direzzjoni li issa falliet. Waqt il-laqgħa ġie diskuss ukoll l-impatt tal-imxija tal-coronavirus fuq is-settur tal-kostruzzjoni. Jidrendelija qal li l-Partit Nazzjonalista kien proattiv u matul dan iż-żmien iltaqa' mas-setturi kollha tas-soċjetà fejn sema' d-diffikultajiet li għaddejjin minnhom u ressa il quddiem proposti buħut minnhom il-Gvern aċċetthom u ressaqhom fil-miżuri li ħabbar aktar kmieni din il-ġimgħa. L-Oppożizzjoni se tibqa' proattiva u lesta tibqa' tagħti is-sem tagħha. Min-naħa tagħha l-MDA qalet l-industrija tal-kostruzzjoni trid tilħaq id-dragwarti tagħha sas-sena 2030 fejn trid tilħaq il-miri tal-carbon free u qalet li s-settur irid ikun preparat issa aktar minn qatt qabel dwar il-ħtieġa li l-membri tagħha tingħatalhom l-edukazzjoni u l-gwida xierqa. Tul il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalisti Jidrendelija kien akkumpanjat mill-Viċi Kap Roberta Rico u d-deputati Kevin Kutajjar u Tony Bezzina.